Il-Gazzetta kulħadd żvelat li l-Uffiċċju President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola nefqet aktar minn 220,000 euro f'pajjiżna fl-istess sena tal-elezzjoni għall-Parlament Ewropew. Dawn il-fondi ivarjaw bejn kumpaniji tal-medja bl-Ingliż, għadda studenteska u msieba soċjali. Kienet il-Gazzetta influenti Taljana Il Fatto Quotidiano li żvelat fl-aħħar jiem kif mal-133 miljun euro tqasmu lill-medja fl-Unjoni Ewropea fl-istess sena tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. B'reazzjoni għal dan l-uffiċċju ta' Metsola wieġeb li ċifra minfuħa u attribwita lill-istess Metsola b'qerq, xi ħaġa li ġiet miċħuta minnu fih mill-Gazzetta Taljana li qalet li għandha dokumenti li jippruvaw dan. Tweġiba simili mill-uffiċċju ta' Metsola kienet intbatet lil One News wara rapport ta' dak ippubblikat fil-medja Taljana. Il-kulħadd issa qalet li f'Malta l-ammont ta' aktar minn 220,000 euro u meqjus bħala nefqa kbira biex jinxtara l-appoġġ. Il-mod ta' kif intefqu l-flus Malta sar bi ħsieb tqasmu bejn ġurnalisti żgħażagħ u nies tan-negozju. Dawn l-ottijiet huma taħt skemi Ewropej bis-suppost jgħinu kumpaniji u organizzazzjonijiet madwar l-Ewropa, iżda ngħid li jidher li lan ewlieni kien li ssir propaganda. Issa li għaddiet lejliet l-elezzjoni għall-Parlament Ewropew, Metsola kellha riklami ta' faċċa tisħaħ imħallsin fejn waslet il-messaġġ li jittama ġdida għall-Ewropa.